Għaddej xogħol ta' bini mill-ġdid ta' triq ta' wara s-sur fir-Raba ta' Għawdex illi issa naqdet ma' triq li mgħallem fl-istess lokalità permezz ta' junction ġdida. Il-Perit Klot Malija spjega li wara l-istit l-ewwel fażi ta' xogħlijiet fejn sar xogħol fiż-żona residenzjali, ix-xogħol issa huwa fokat fuq it-tieni u l-aħħar fażi tal-proġett. Il-proġett kien jinvolvi wkoll junction ġdida għaliex hawnhekk kien hawn bottleneck fej pratikament żewġ karozzi kontra xulxin ma kinux jgħaddu. Biex nsolvu din problema ħloqna junction billi ftaħna branch fuq ix-xelluk tiegħi hawnhekk minn fejn ħajgħaddi traffiku one way u minn hemmhekk jista' jitla' jew lejn Rabat jew idur lejn Żebbuġ u il-traffiku miż-Żebbuġ ħajgħaddi minn fejn kien jgħaddi qabel u jista' jibqa' tilha ir-Rabat minn triq ta' wara s-sur. Fi żjara fil-lanz tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dal-proġett se jiffaċilita l-ivvjaġġar għal residenti taż-Żebbuġ u l-Qasri. Fisser dal-proġett bħala waħda mid-deċiżjonijiet illi ttieħdu sabiex tiġi indirizzata l-ispida ta' traffiku fil-qalba tar-Raba ta' Għawdex. Il-Perit Camilleri qal li beda x-xogħol ukoll fi triq George Pisani għad kompli tnaqqas it-traffiku mill-qalba tar-Rabat għal dawk li ġejjin jew sejrin minn Marsalforn. Tenna l-impenn tal-Gvern li kif imwijat ikompli għaddej biktar bini ta' toroq f'Għawdex.